F'laqgħa ma' 51 student li bħalissa tispeċjalizzaw fil-liġi Marittima, il-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela li huwa responsabbli mill-Iżvilupp Sostenibbli fakkar fil-politika tal-Gvern dwar il-qasam fosthom kif il-miri tal-2030 tan-Nazzjonijiet Magħquda huma fiċ-Ċentru Tal-Politika Tal-Gvern. Dan qalu b'referenza 17 il-lan differenti tan-Nazzjonijiet Magħquda dwar temi differenti ta' żvilupp sostenibbli li jridu jintlaħqu mal-193 membru tal-UN sal-2030. Aħna bħala pajjiżi mhux biss irridu naraw li nilħqu l-miri tagħna u li l-popli tagħna jħossuhom aħjar, imma wkoll li ġnus oħra jiġu mejjuna jekk ikun hemm xi pajjiż jew ieħor li jkun qed jaqa' lura. Il-professur u direttur tal-Istitut Internazzjonali tal-Liġi Marittima David Attart irrefera għal fatt li issa l-iżvilupp sostenibbli waqa' taħt l-Uffiċċju tal-Prim Ministru bħala żvilupp importanti fl-impenn Malti lejn il-qasam. Dan fil-waqt li l-Istitut innifsu għandu pjana l-istudenti tiegħu wkoll. Qed nwettqu pjan biex l-avukati jiġu jistudjaw hawn ikunu f'pożizzjoni li jimplementaw dawn il-goals b'mod partikolari għal dak li għandu x'jaqsam l-ibħra. Malta minn dejjem kellha interess qawwi fil-ħarsien tal-ibħra u l-ħtieġa li leġiżlazzjoni internazzjonali li tirregola l-ibħra tkun waħda li tpoġġi enfasi fuq l-użu tar-riżorsa tal-baħar għall-aħjar interess tal-umanità. Illum il-pajjiżi qed jitkellmu fuq tkabbir tal-ekonomija l-blu fejn wieħed jara li jsir użu sostenibbli tar-riżorsi tal-oċeani għad tkabbir ekonomiku, titjib fl-għajxien u fl-impjiegi fil-waqt li tinżamm is-saħħa tal-ekosistema tal-oċeani. Il-Ministru Abela konkluda billi qal li Malta tara s-sostenibilità tal-oċeani madwar id-dinja bħala priorità ewlenija u ser tibqa' tkun attiva fuq livell globali f'dik li hija sostenibilità tal-ibħra. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq għan permezz ta' One Play.